One ser iwassal xandira politika. Natikom l-odwa tajba nsellem li telespettaturi kollha ta' One li semmija ta' One Radio u lilkom kollha li qed issegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Nilqa' miegħi lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela, nsellimlek Prim Ministru l-odwa tajba lilek. L-odwa tajba li jen, nsellimlek, nsellem lill-poplu Malti u Awċi kollu. U l-ġurnata tajba lil kulħadd. Magħna dal-għodu ingħaqdu 3 ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li se jkunu qed jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru. Nibda billi nilqa' magħna lil Glenn Falzon minn TVM, lil Kien Kutajjar minn Net Television u lil Albert Gallia minn The Malta Independent. Nistieden minnu fih lil Glenn Falzon minn TVM biex jagħmel l-ewwel mistoqsija tiegħu. Prim Ministru, bonġu l-ewwel nett. Mela, minn meta u x'tip ta' restrizzjonijiet ġodda se jitlu għall-passiġġieri fl-ajruport? Il-Gvern għadu bil-ksib illi jilqa' turisti minn cruise liners din il-ġimgħa u fl-isfond ta' rekords ta' każijiet li kellna il-bieraħ. Se jkunu imposti xi restrizzjonijiet ġodda fil-barijiet u l-istabbilimenti minħabba li diffiċli tinżamm is-social distance hemmhekk. Insellimlek Glenn, inselmilkom sinjuri ġurnalisti. Qegħdin f'mument fejn il-poplu Malti irridu nkomplu nurruh kemm aħna bħala Gvern, kemm aħna bħala soċjetà verament nipprioritizzaw is-saħħa tiegħu. Dik kienet l-ewwel priorità minn Marzu li għadda, baqgħet l-ewwel priorità tul ix-xhur kollha u se tibqa' dik il-priorità sakemm din il-pandemija tasal fit-tmiem tagħha. Xtaqt imma iżda illi nsemmi fatti. Fatti għaliex sfortunatament, partikolarment fuq il-medja soċjali, qed ikun hemm wisq miżinformazzjoni illi qed toħloq paniku żejjed lin-nies, ansjetà żejda lin-nies. Se nkun fatwali. Fejn huwa iswed se ngħid li huwa iswed, fejn huwa gris se ngħid li huwa gris, fejn huwa abjad se ngħid li huwa abjad. Dejjem kont trasparenti f'dawn l-aħħar xhur, kont ukoll onest u hekk se nibqa'. Il-fatti li ma jista' jmerjhom ħadd. Se nibda b'aħbar tajba. Irnexxielna nikkonvinċu bħala pajjiż lill-ECDC, il-European Centre for Disease Prevention and Control, entità uffiċjali tal-Unjoni Ewropea biex l-immigranti li huma pożittivi għal COVID f'pajjiżna ma jitqisux mat-total tal-pajjiż. Għamilna argument b'saħħtu mal-ECDC u l-ECDC kif jista' jirriżulta mit-tables uffiċjali li huma ppubblikati fuq il-website tagħha laqat l-argument tagħna. Dan ifisser illi mit-total ta' każijiet pożittivi li kellna f'pajjiżna sal-lum, il-bieraħ kellna 1348, issa niżel għal 1175, jiġifieri 173 anqas. Dan sforz il-ħidma tal-awtoritajiet kollha ta' pajjiżna, sforz il-ħidma tal-Gvern, għamilna argument li konna konvinti minnu, għall-ewwel ma ġiex milquh, bqajna nippersistu fl-argument u wasalna. Fatt ieħor, Malta, meta wieħed iħares lejn l-istatistika tal-ECDC, dan kollu pubblikat illi qed ngħid hija lanqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandu infezzjonijiet. Il-total tal-infezzjonijiet huwa lanqas wieħed fil-pajjiżi Ewropej, fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kollha. Malta u Għawdex, lanqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi kellu mwiet ta' persuni li kienu infettati bil-COVID. Dan huwa fatt ieħor li ma jista' imerjih ħadd. Paragun dirett ma l-aktar stat warajna li huwa żgħir, Lussemburgu, li huwa wkoll l-iktar stat sinjur u naturalment jinvesti bis-saħħa kif nagħmlu aħna fis-sistema ta' saħħa tiegħu fil-healthcare. Malta għandha ftit anqas minn 900,000 bħala popolazzjoni. Lussemburgu ftit iżjed għandu ftit aktar minn 600,000, jiġifieri aħna ftit anqas minn 500,000 fil-Lussemburgu. Ftit aktar minn 600,000 diskrepanza żgħira bejn iż-żewġ pajjiżi. F'Malta 1175 total ta' persuni infettati minn Marzu sal-lum. Mill-Lussemburgu 7,405. Dawn huma fatti. Ibwiet. F'Malta kellna 9 ta' persuni li mitux direttament b'Covid jew le kienu persuni iżda li kienu infettati bil-Covid meta mietu. Lussemburgu 122. Qed nagħmel dan il-paragun minkejja li l-paragun huma odjużi f'dan il-mument imma huwa tajjeb illi wieħed isemmi ħalli il-fatti jirbħu fuq l-ispekulazzjoni. Testing. Ma semmejniex ir-rata ta' testing f'pajjiżna.
Hawnhekk nixtieq nuri ftit grafika. Il-grafika din ta' fuq hija ir-rata tat-testijiet li ssir f'pajjiżna għal tant eluf ta' persuni. Ħarsu lejn Malta. Malta daw fuq. Fil-quċċata b'ħafna pajjiżi oħrajn Ewropej. Lanqas jibdew mar-rata ta' testing li nagħmlu f'pajjiżna. Huwa minnew lid-dinja li iktar ma żżid it-testijiet, iktar se ssib każijiet. Aħna il-każijiet pożittivi immorru nfittxuhom. Immorru nfittxu mhux kif jagħmlu pajjiżi oħrajn. Pajjiżi oħrajn għal konvenjenza jew oħra, ir-rata ta' testing tagħhom żammew għal isfel. Qed nagħmlu kumparati ma' pajjiżi oħrajn Ewropej mal-kbar fl-Unjoni Ewropea 3 darbiet iżjed bħala testijiet. U hekk se nibqgħu nagħmlu. Mhux se mmorru fi strateġija li nnaqsu n-numru ta' testijiet, se mmorru fi strateġija li nżommu r-rata ta' testijiet ola jekk mhux saħansitra nżidu. Din tagħmel parti mill-politika ta' onestà u trasparenza li nemmnu fiha. Aħna ma nitfawx l-affarijiet taħt it-tapit, aħna nkunu trasparenti, onesti ma' nies u bekk dan jippermettilna li jkollna kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni. Nistedinkom ukoll bħala ġurnalisti, sa niġi għad-domanda tiegħek ukoll aktar il-qudiem lejn. Kunu investigattivi fid-domandi tagħkom, għamlu d-domandi kollha u nieħu pjaċir illi tagħmlu d-domandi ma kunu fattwali man-nies. Nagħmlu paragun ieħor, paragun u saqsuh mhux li dan in-numru, saqsuh lill-professur Charmaine Gawci, żgur se jkollha l-istatistika. F'idejha kemm kellna fl-istaġun li għadda imwiet f'Mater Dei bl-influenza staġjonali minkejja li għandna l-vaċċin, ikkumparati mal-Covid. Għamlu għalila din id-domanda, konvint illi twiġibkom. Mhux għax nieħu pjaċir illi nipparaguna mwiet bħaġa oħra, jien nieħu pjaċir bis-saħħa tan-nies. Nifhem ukoll iżda, diżappuntat ħafna. Illi hemm min qed jistenna jew jorok idejh li jkollna mewt Covid u jgħidu wara tort tal-Gvern, tort tal-Prim Ministru. Ejja nibdlu din l-attitudni. Ejja nerġgħu naqbdu dak is-sentiment taqda nazzjonali li iva f'Marzu li għadda kellna, f'April kellna, f'Mejju kellna wkoll. Sentiment taqda nazzjonali ta' kulħadd jiġbed l-istess ħabel biex naslu għal għan wieħed. Jiddispjaċini ngħid li dak is-sentiment sfuma fix-xejn illum, sfuma fix-xejn. U ma nistax nifhem kif kwistjoni medika tiġi trasformata f'xi ħaġa li wieħed jista' jasar vantaġġ politiku minnha. Jew vantaġġ strateġiku minnha. Jew forsi ngħidu din hija l-okkażjoni illi nistgħu nagħtu attakk frontali lill-Gvern jew lill-Prim Ministru bħalli kieku mhux kull wieħed u waħda minnha. Ħdimna qatih minn Marzu li għadda. Mhux ta' kuljum, ta' kull siegħa biex din il-pandemija inrażnuha u nibqgħu nżommu is-saħħa tal-poplu tagħna fuq quddiem nett. Diżappuntat iva li nara min jitlob b'mod ipokrita jkolli ngħid, riżenja tal-Ministru tat-Turiżmu, u mbagħad tara min talab din ir-riżenja x'jagħmelu, dan huwa l-livell illi qed naqgħu fih aħna bħala pajjiż ejja narġgħu inwarbu l-interessi politiċi fil-ġenb u niffukaw, nibqgħu iffukati fuq din l-ixu tant importanti għalina. U għal xiex titlob ir-riżenja tal-Ministru tat-Turiżmu għax imxiet mal-liġi? U ħaneġi għal min jieħu deċiżjonijiet, għal min ħadd deċiżjonijiet kollha waqt Covid. Inħarsu lejn is-7 ta' Marzu u nimxu sal-ewwel ta' Lulju. Għal xiex sal-ewwel ta' Lulju? Sal-ewwel ta' Lulju huwa l-perjodu fejn bqajna noħorġu l-liġijiet, u mbagħad kellna legal notice li ħarġet riċentement, l-avviżi legali kollha li ħarġu dwar il-pandemija li jirregolaw is-setturi f'pajjiżna ta' x'ingħalaq, ta' x'reġa' fetaħ, ta' x'meta fetaħ, ta' x'restrizzjonijiet tneħħew, tal-emerġenza nazzjonali meta ġiet dikjarata l-emerġenza ta' saħħa, meta ġiet dikjarata u meta tneħħiet l-emerġenza ta' saħħa, tal-attivitajiet tal-massa meta twaqfu u ta' meta reġgħu ġew permessi, l-avviżi legali kollha ġew iffirmati minn 3 persuni. Mill-Professur Charmaine Gawci, mid-Deputat Prim Ministru Chris Fein u minni bħala l-Prim Ministru. Mela 3 persuni kollettivament flimkien wara ħafna u ħafna diskussjoni bejnietna ħadna kull deċiżjoni leġislattiva li biha attivitajiet twaqfu u eventwalment reġgħu ġew introdotti. Dan mhux qed ngħidu, kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà tiegħu, però nemmen ukoll illi mhuwiex ġust li wieħed jipprova jagħmel dat tip ta' attakki fuq Ministru għaliex għamlet xogħla u għaliex imxiet mal-liġi kif kienet. Fatti. Ħafna kritika saret dwar l-attivitajiet tal-massa. Fosthom il-festi, festa partikolari dik ta' Santa Venera u
il-parti li nżamm il-hotel takeover. Nifhem dan is-sentiment u minix qed nipprova nċeknu. Imma nkunu fatwali wkoll. Numri. Ejja nitkellmu dwar numri. Il-parti tal-hotel 20 persuna pożittiva, festa ta' Santa Venera 34 fit-total bil-clusters kollha. Mela hemmhekk għandna 54 persuna. Total. Lillum fiequ u ħarġu mis-sistema tal-każijiet attivi. Mela il-problema totali hija dik kienet minn dawk iż-żewġ attivitajiet. Tajjeb li nkunu fatwali għaliex din l-impressjoni, din l-perċezzjoni li qed tiġi fueled fis-social media illi bħalli kieku dawn iż-żewġ attivitajiet ħolqu in-numri li għandna llum. Naħseb li hija żbaljata, mhux naħseb hija żbaljata. Għaliex hija kontenuta u spjegatu dan diġà l-Professur Gawċi. In-numri kienu daw. Stajniex għaddejna mingħajrhom dawk l-attivitajiet? Mela ma stajniex. Stajna għaddejna mingħajr id-discos ukoll, stajna għaddejna mingħajr il-nightclubs, stajna għaddejna mingħajr il-ħwienet kollha ta' Paċeville, stajna għaddejna mingħajr il-bar, stajna għaddejna mingħajr il-festi, stajna għaddejna mingħajr il-kunċerti, stajna għaddejna mingħajr ma waslu nittrasportaw it-turisti bejn Malta għal Kemuna. Stajna għaddejna mingħajr il-language schools. Iva, stajna għaddejna mingħajr dan kollu. Però mill-banda l-oħra mbagħad ma ngħidux irridu niġbdu t-turisti lejn pajjiżna u dik l-għażla li kellna qudiemna. Jew se nġibu t-turiżmu u t-turist se jiġi f'pajjiżna minn hawn lid-dinja biex jissoċjalizza. Jew nagħlqu l-attivitajiet kollha li huma attrajenti għal turist f'Malta u naħdmu b'dak il-mod. Dawn huma l-għażliet illi kellna qudiemna. Sar kollox perfett? Le. Minn Marzu stajna ħdimna aħjar? Iva. Kellna l-iżvantaġġ imma kif kellu kull mexxej dinji ieħor li qegħdin nittrattaw dwar sitwazzjoni li ħadd minna ma għandu manual dwarha. Qegħdin kull mexxej Ewropew, kull mexxej dinji qiegħed maqbud f'din id-deċiżjoni li jrid jieħu kontinwament li jżomm is-saħħa tal-poplu fuq quddiem net, fl-istess waqt irid iżomm ukoll fuq quddiem net fuq l-istess livell l-għajxien tal-individwu. Is-saħħa u l-għajxien, is-saħħa u l-ekonomija, the lives and the livelihoods. U dejjem tibbilanċja bejn dawn iż-żewġ aspetti. U mela m'hemmx punti illi jinkwetawni fl-ewwel ta' Lulju. Fl-ewwel ta' Lulju kienet il-ġurnata fejn tneħħiet id-dikjarazzjoni ta' emerġenza nazzjonali u allura pajjiżna ġie lura li jista' jagħmel l-attivitajiet li setgħu isiru qabel Marzu. Ura, nistedinkom issa, għal xiex naqqasna t-testijiet dakinhar, għal xiex kellna f'dak il-moment partikolari meta nafu li fetaħ l-ajruport, nafu li fil-15 ta' Lulju fetaħ l-ajruport tal-iktar destinazzjonijiet, kellna naqsu t-testijiet jew kellna inżiduhom. Kellna 10 day delay bejn meta inti tieħu l-iswob għal meta jkollok ir-riżultat 10 jew iktar jiem, kellna. U dawn huma d-domandi li jien nistenna sal-lum għadni risposta lihom. Żidna issa żidna bitla darbit iżjed prattikament. Minn 900 test lajna għal fuq 2500 test. Intervjenejt u assikurajt illi ir-rata ta' testijiet tiżdied u tiżdied. Kellna l-kritika minn diversi setturi fosthom tat turizmu għallu nimma għal xiex ma tafux li din hija strateġija li taħdem kontrina internazzjonalment, imma rrid inkun trasparenti u onest man nies. Għal xiex it-tobba ma tħallsux minn Marzu. Mort personalment, intervjenejt personalment biex nara għal xiex tobba ma tħallsux minn Marzu, meta d-direzzjoni tiegħi kienet illi fejn jidħol saħħa lill-Ministru tal-Finanzi fejn tidħol saħħa u lill-Ministeru tas-Saħħa hemm an open check. Jiġifieri l-ispiża kollha li hija meħtieġa biex nippreservaw is-saħħa tal-poplu tagħna ma tkunx limitata. Għal xiex kien hemm dil-biża li semmew lit-tobba li ma jkollhomx biżejjed personal protective equipment. Dik indirizzata wkoll u llum ħadna ħsieb illi tiġi indirizzata u ħajkun hemm il-personal protective equipment kollu li huwa meħtieġ. Dawk huma l-fatti, fatti li ma jista' jmerihom ħadd. Kif ħadd ma jista' jmeri lanqas illi llum qegħdin f'pożizzjoni li rridu nżidu, innaqsu, li rridu innaqsu in-numru ta' persuni, in-numru ta' active cases illi għandna f'pajjiżna. Kif irridu wkoll innaqsu ir-rata ta' trasmissjoni tal-infezzjoni. Minkejja illi il-maġġoranza assoluta tal-każijiet huma b'sintomi ħfief jew mingħajr sintomi, xorta waħda l-istrateġija għandha tkun illi innaqsu in-numru ta' każijiet pożittivi. Fatt u dan m'hemmx bżonn intervent leġislattiv, imma jidher li se jkun hemm dak il-bżonn li d-distanza soċjali mhijiex qed tinżamm biżżejjed. Għal xiex? Għal xiex m'għandniex din id-dixxiplina mill-poplu tagħna illi inti jien
jien għandi bżonn liġi li tgħidli żomm id-distanza soċjali minn neglen. M'għandux ikolli liġi, għandha tiġi minni mill-autodisciplina illi nżomm id-distanza soċjali. Jekk mhux se tiġi minni se jkollna u jidher li se jkollna nilleġislaw. Folol għal xiex tmur fil-folol. Argument illi f'nifs ngħidu kontra l-events tal-massa u l-events tal-massa twaqfu kompletament. Fl-istess waqt, ikollok nies li min jeddhom jaraw folla jmorru ġo fiha. Ejja neżerċitaw l-autodisciplina l-ilbis tal-maskla. Xi ħaġa tant sempliċi li hija l-ħajja ta' kuljum, ejja nidraw u nibqgħu nilbsu il-maskli mhux biss fejn tgħid il-liġi, imma lil minn hekk ukoll. Id-disciplina. Disciplina. U dan hu mument fejn aħna iva irridu nibqgħu għaddejjin bil-ħajja normali tagħna ta' kuljum, imma nżidu d-disciplina fuq nfusna. U hija d-disciplina li hija ċavetta ta' kollox, id-disciplina li kellna f'Marzu, illi għadda dakinhar għalaqna l-pajjiż, għalaqna diversi industriji. Dak l-approach dak. L-approach illum irid ikun kompletament differenti. Imma biex jirnexxi l-approach differenti li neħtieġu llum, irridu nżidu id-disciplina fuqna. U għal daqstant, rigward id-domanda tiegħek dwar il-domanda dwar cruise liners, protokolli strettissimi, l-ewwel priorità tibqa' li nħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Iva, se nkunu qegħdin nintroduċu testing ukoll fl-ajruport tagħna, nifhem ukoll id-diffikultajiet loġistiċi li dan iġib miegħu, nifhem ukoll l-impatt fuq it-turiżmu, l-ewwel priorità se tkun dik illi nħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna. Nistieden issa lil Kien Kutajjar minn it-television. Prim Ministru, grazzi tal-istedina, salem il-kull min qed jarana. Qed isemmi l-attivitajiet tal-massa numru kbir ta' esperti talbu fil-ġimgħat li għaddew biex dawn jifqu għal kollox. Semmejt li waqfu għal kollox, però mhux il-każ għaliex pereżempju hemm both parties tiġijiet li għadhom għaddejn. Taf li għandek ultimatum mit-tobba, inti min-naħa tiegħek lest twaqqaf l-attivitajiet kollha tal-massa dwar l-iskejjel. Komdu bil-lezzjonijiet fil-klassijiet minnaħa tiegħek żgur bla dubju li kellmuk xi ġenituri nixtieq nara għandek x'xipjan fir-rigward ta' l-istudenti. Nikkwota x'qal id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fl-aħħar ġimgħa din il-ġimgħa stess fejn qal li bħalma fl-ewwel xhur ġibna sitwazzjoni taħt kontroll anke issa nagħmlu l-istess effort u jkollna riżultati tajbin. Qed jgħid f'kelma oħra li s-sitwazzjoni mhijiex taħt kontroll. Għadti li se tkun trasparenti u onest, għadti li l-fatti mhux se tmerjhom domanda diretta. Għadek temmen l-sitwazzjoni tal-Covid taħt kontroll? Grazzi Kien, nixtieq illi l-istrateġija illi kontinwament tipprovaw tikkontrastaw id-Deputat Prim Ministru miegħi napprezza li tieqaf. Għaliex hija strateġija bażata fuq perċezzjoni tagħkom illi jiddispjaċini ngħid m'għandha xejn mis-sewwa. Ma' Chris Fearn anke f'dawn l-aħħar ġranet fil-ġranet li kien aġent Prim Ministru jien konti qed naħdem b'teleworking f'dawn l-aħħar 3 ijiem, ħdimna ikkoordinajna perfettament wara hawnhekk il-ħadd se mmuru niltaqa' miegħu sabiex inkomplu nitkellmu u niddiskutu mas-supretendent tas-saħħa pubblika wkoll m'għandi ebda diffikultà ngħid lillum iva f'nofsinhar se niltaqgħu ma jfissirx li għax il-ħadd aħna ma naħdmux, jiddispjaċini ngħid illi kien hemm ġurnalisti li kkritikaw lili u llum stidinthom biex jiġu hawnhekk biex jagħmlu li d-domandi nkun trasparenti magħhom qalulna li għax illum il-ħadd u ngawdu l-familja jien qiegħed hawnhekk biex naħdem. Kif ħdimt anka meta ħadd pawża qasira, break qasir, bqajt naħdem. U forsi apprezzajt ukoll il-valur tat-telework u kemm tista' tella volum ta' xogħol b'saħħtu bit-telework ukoll. Both parties, semmejta aktar qabel. Both parties jew it-trasport ta' turisti bejn Malta u Kemuna. Iva hemm volumi ta' nies li qegħdin jinġabru flimkien. L-għażla, ma nistgħux ngħidu waqqaf l-attivitajiet kollha fejn hemm il-folk. Imma ġbed it-turisti lejn pajjiż jew għax qed jonqos ilna t-turiżmu. Hija minn hawn lid-dinja. Turist li ġie Malta, turist żagħżugħ, turist tal-mezzeta, illi ġie Malta. U tgħidlu Kemuna ma tistax tmur, jew both party li jieħdok lejn Kemuna jew lejn Għawdex ma tistax tmur. Biex qed ngħid m'għandhomx diġà għamilna restrizzjonijiet. U se nkomplu niddiskutu fuq aktar restrizzjonijiet f'dan il-meeting li se jkollna llum. U mbagħad inħabbru l-eżitu tiegħu. Imma ejja nifhmuha u ejja naċċettaw. Jgħid kulħadd. L-events tal-massa menux ċara. Imma il-fatt huwa primarju ewlieni li fl-ewwel ta' Lulju aħna kontrarjament għal x'ġara mis-7 ta' Marzu, il-kuntest inbidel kompletament. Ma din intom bħala midja lin-nies ma tispjegawilhomx filli aħna minna mis-7 ta' Marzu jew ftit ġranet wara fis-7 ta' Marzu għamilna d-dikjarazzjoni. Għalaqna
il-pajjiż, aħna ma ninsewx li f'medda ta' ftit jiem f'Marzu, għalaqna l-pajjiż enkapsulajnieh. Għandna dak il-vantaġġ ta' gżira. Enkapsulajnieh. U waqqafna lin-nies milli jidħlu minn barra l-pajjiż ħlief ċirkostanzi eċċezzjonali. Mela, l-istrateġija n-numru ta' xhur kienet ajruport baħħ. Magħluq u inti għandek sitwazzjoni fejn l-unika ħaġa li ridna nagħmlu aħna nikkontjenu trasmissjoni lokali. Dik ir-realtà. Fl-ewwel ta' Lulju, u iktar fil-15 ta' Lulju, is-sitwazzjoni inbidlet kompletament għaliex f'daqqa waħda f'medda ta' 15 il-ġurnata 3 ġimgħat, inti kellek eluf ta' persuni illi daħlu f'pajjiżna. U qegħdin naraw f'kull pajjiż, il-Greċja fost oħrajn, f'kull pajjiż fejn inti għandek dipendenza fuq it-turiżmu, ir-rati telgħu il fuq. Mhix xi ħaġa li xi ħadd tawwet jgħid hawnhekk f'Malta aħna ħadna deċiżjoni li ridna naġlu biex inqajmu l-ekonomija u li għamilna il-parti u ġara dak li ġara. U ma ngħidux x'qed jiġri b'mod analogu f'pajjiżi oħrajn. Hija realtà u għandkom tirrapportaw x'qed jiġri f'pajjiżi Ewropej oħra. Issa tajjeb, l-Ingilterra ħadet miżura fil-konfront ta' pajjiżna. X'qed jiġri fl-Ingilterra llum? Insaqsija lin-nies d-domanda. Araw, ir-rata tal-infezzjonijiet fl-Ingilterra splodiet il-fuq. Il-Belġju, x'qed jiġri? L-Italja, x'qed jiġri? Dawn huma realtajiet. Sqallija. Għamlu, araw il-miżura li għamlu sqallija. Il-Gvern ċentrali ħareġ digrit. L-Awtorità Reġjonali fi Sqallija ħarġet digrit ieħor. Araw il-loġika, provaw ifhmu l-loġika. Mela, Sqalli, jekk tidħol Sqallija, biex ġej minn Malta u qiegħed Sqallija, għandek restrizzjonijiet. Jekk inti turist le, differenti jew restrizzjonijiet differenti, kompletament differenti. Dawn huma, dan x'qed jiġri f'pajjiżi oħra. Biex ma nmorrux fl-estrem li ieħor issa ngħidu Malta xi ħaġa differenti mill-bqija tad-dinja. Għadni kif semmejtlek dak il-fatti kollha li semmejt għad-domanda li għamilli Glenn. Il-pożizzjoni llum meta jinsemmejt dawk il-fatti kollha, dawk ta' nies li huma asimptomatiċi jew b'sintomi ħfief, ir-rata ta' nwiet l-inqas fl-Ewropa. Dawn huma affarijiet li lilna għandhom jgħidulna illi tlifna l-kontroll? Assolutament le. Ma jfissirx imma illi il-numri għandna nittraskurawhom tar-rata tal-infezzjonijiet. Qed ngħid kompletament differenti, anzi, qed ngħid li l-istrateġija tagħna llum tidkun li b'mod kliniku innaqsu ir-rata tal-infezzjonijiet. B'miżuri kliniċi, b'miżuri li ma mmorrux f'estremitajiet, li nġibu kif kien qalilna ħadd ieħor fil-passat, nies priġunieri f'darhom. Ma rridx immur għal strateġija kif għamlu f'New Zealand. Jien ma naqbel xejn ma dik l-istrateġija għaliex realtà in-nies titraumatizzhom meta inti tkun aggressiv iżejjed fil-miżuri u għaldaqstant laqal. U l-maturità jitolbu li l-eħfef għalija f'dan il-mument ngħid ħa nagħmel miżuri restrittivi, miżuri ibsin u kulħadd jgħid kemm hu dixxiplinat. Imma nkun qed inweġġa' lin-nies. Fl-istess waqt irrid nilħqu dak il-bilanċ li nipproteġu s-saħħa tan-nies, nipproteġuha imma b'miżuri li huma diretti, kliniċi u mingħajr ma mmorru overboard. U r-riżultati f'pajjiżna tkellmu waħedhom fix-xhur li għaddew u iva ir-rata tal-infezzjonijiet nerġgħu innaqsuha. Imma qed nitlob għad-dixxiplina tan-nies u nitlob ukoll għall-għaqda li niġbdu ħabel wieħed, mhux kontinwament iridu nippruvaw indaħlu feles bejn Robert u Chris. Feles politiku. Għal xiex? Mhux il-mument. Issa, ikolli nagħmel ftit battuta politika kien, taf kemm ir-rispett enormi għandilek. Partit Nazzjonalista f'dan il-mument li jintilef f'tellieqa biex jażel il-kap tiegħu. F'mument fejn jgħidu illi sitwazzjoni kif qed tgħid inti. Suppost qegħdin tgħinuna bħala oppożizzjoni, suppost illi l-oppożizzjoni qiegħda mal-gvern tiġbed katin ħabel wieħed u tgħinna fl-istrateġija tagħna le. L-oppożizzjoni mitlufa biex tażel il-kap tagħha marret into election mode f'mument fejn suppost qegħdin iffokati fuq is-saħħa ta' dan il-pajjiż. Xi ħaġa li l-poplu Malti naħseb diffiċli biex jaħfirha lill-Partit Nazzjonalista li kien li f'mument fejn il-poplu għandu bżonn gvern b'saħħtu kif għandna u oppożizzjoni li qed tiġbed l-istess ħabel tal-gvern. Infexxet l-oppożizzjoni f'kuntrast bejnietha f'attakki personali bejnietha u ntilfet f'dan il-kontest. L-istess affarijiet li saqsejtni dwar it-tiġijiet skejjel, l-importanza tal-iskejjel. Din il-ġimgħa kelli l-okkażjoni nżur skola rajt ukoll il-miżuri li qegħdin jittieħdu sabiex l-edukazzjoni tat-tfal tagħna tkun tista' titkompla. Importanti, id-direzzjonijiet fejn jidħlu
l-edukazzjoni noħduhom mingħand is-sovrintendenza tas-saħħa pubblika, supretendent tas-saħħa pubblika, l-profs Charmaine Gawci li minn hawnhekk insellmilha tal-ħidma bla waqfien tagħha kien verament ta' pjaċira li f'dawn l-aħħar xhur illi sirt nafa aktar, kont nafa qabel ma sirt naf iżjed, ħdimna flimkien għandna fl-interess tagħna l-aqwa interess tal-poplu Malti u is-saħħa tal-poplu, tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna, nimxu mad-direzzjonijiet mal-protokolls li tagħmel is-sovrintendenza kruċjali li l-iskejjel tagħna jiftħu. Nifhmu din li huwa kruċjali li t-tfal tagħna imorru l-iskola, ħabsa biex ikonna żvilupp soċjali, żvilupp edukattiv pajjiżna, kruċjali ma nistgħux aħna nitilfu ġenerazzjoni fl-edukazzjoni. U għalhekk importanti li iva bil-miżuri kollha li huma meħtieġa, bil-protokolls kollha li huma meħtieġa inħarsu l-tfal tagħna imma importanti li jattendu l-iskejjel. Albert Gallia minn The Malta Independent. Bonġu Prim Ministru l-ewwel xogħol insellem lilek, insellem lit-telespettaturi kollha wkoll. Inti semmejt numru ta' fatti u numri relatat mal-imxija tal-COVID. Fatti huwa li l-ikbar cluster li kellna tul dawn l-aħħar ġimgħat huwa ċentrat fuq Parklevel, fuq stabilimenti varji Parklevel cluster li sa nhar il-ġimgħa kienet ta' 58. U kif irrapportajna aħna dan il-weekend, jidher li ma hemm ebda segwar tas-social distancing hemmhekk. Given ir-riskju ta' trasmissjoni li hemm bħalissa, ma wasalt li żmien taħseb li din l-erja jew tingħalaq jew ikun hemm restrizzjonijiet iktar jew kontrolli żjed permezz ta' patrolling anke rajna fil-bidu tal-pandemija f'Marzu April rajna żieda fil-police patrolling fuq din l-erja biex anke is-social distancing mod speċjali tiġi iktar segwita. U sa issa 12 il-pajjiż li jagħmlu xi forma ta' restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar bej Malta u huma. L-industrija tat-turiżmu kważi flok tirpilja qiegħda terġa' tieħu daqqa lura. As a result, il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Ferruccio Portelli sa issa kif semmejt inti minkejja li minnet jisajjaħ għal-riżenja tagħha diġà rispondejta, però bħalissa m'għamlet ebda kumment fuq dan ir-rigward. Taħseb li għandha bżonn minn tal-inqas tagħti iktar direzzjoni lill-industrija f'dis sitwazzjoni? Grazzi Albert partikolarment tad-domandi bilanċjati li dejjem tagħmel. Parklevel, kif semmejt inti preċiżament 58 każ, kien definittivament l-ikbar cluster. Nerġa' niġi għar-risposta li tajt aktar qabel. Dawn l-għażliet li rridu nagħmlu, enforcement żidnieh, patrolling żidnieh, loti tal-multi żidnieh ukoll. Hija realtà li Parklevel huwa post li huwa sinonimu ma' fejn jinġabru persuni. U għal daqstant, dik hija l-għażla u segwejta bid-domanda rilevanti fuq it-turiżmu. Fil-mument li aħna ħanalqu bars, diskoteki, nightclubs, jew se nagħmlu l-operat tagħhom b'tant restrittiv li letteralment jittalaqhom mingħajr ma talaqhom. Il-konsegwenza naturali se tkun li inti se jkollok pocket fit-turiżmu tagħna li mhuwiex sejġi. Dik hija l-għażla li llum f'nofsinhar beħsibni niddiskuti mad-deputat Prim Ministru mal-Professur Charmaine Gawci se nkunu nieħdu d-deċiżjonijiet li meta nqisu dawn l-aspetti kollha flimkien se nagħmlu dan l-eżami tal-bilanċ u ngħidu f'dan il-mument fis-sitwazzjoni kif hija f'pajjiżna llum. Fil-kuntest sħiħ din hija deċiżjoni li jaqbel lil pajjiżna lil poplu tagħna f'dan il-moment. Jista' jkun li tiġi ġimgħa oħra u jkollok tibdel, ikollok iżid, ikollok tnaqqas, ikollok tista' tillaxka. Tant hija sitwazzjoni fluwida li diffiċli wieġbek illum dwar se nagħmlu ġimagħtejn oħra. U għalhekk importanti qegħdin dejjem on the ball, kelli dal-aħħar 3 ijiem kontinwament tidħux biha inkun sinċir magħkom naqra x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn. U wieġbek għad-domanda tiegħek bil-xieqrajt. Iva, pajjiżi, numru ta' pajjiżi jagħmlu restrizzjonijiet fil-konfront ta' pajjiżna u fil-konfront ta' pajjiżi oħrajn. Ara l-Ingilterra, ara Franza, wara ġara, ping pong. Wieħed jagħmel miżura fil-konfront ta' pajjiż, il-pajjiż fuq ir-receiving end tal-miżura jirritalja kontra l-pajjiż ieħor. Kemm nixtieq nagħmel dan l-appell? Għamiltu biftit fil-Kunsill Ewropew meta konna din nittrattaw dwar l-MFF. Nittama li din ma tiġix gwerra bejn il-mexxejja Ewropej illi flok qed nuru s-solidarjetà u l-adeżjoni Ewropea niġu f'sitwazzjoni fejn pajjiż jixħed fuq l-ieħor u qegħdin naraw ġielina komdu nagħmel il-paraguni kif għamilt aktar qabel ma' kull stat membru ieħor mhux il-punt, ma nħux pjaċir illi nara l-Ingilterra u Franza, l-Olanda u l-Belġju
minix kontu b'din is-sitwazzjoni li tara pajjiżi jagħmlu dal-mod ta' restrizzjoni. Però ejja nkunu fatwali. Patrolling jiżdied, social distancing tiżdied. Ir-realtà illi konna nafu minn qabel hija li t-turiżmu mill-fatt li inti ftaħt pajjiż, ftaħt il-borders tiegħek. Rajnija fi New Zealand. Il-mument kemm għamlu restrizzjonijiet ibsin drakonjani, fil-mument li laxkaw tikka mill-ewwel. Hija realtà. Ta' skemm hija realtà li sakemm ikollna vaċċin, irridu nidraw ngħixu f'din is-sitwazzjoni billi nżidu l-autodisciplina u nagħmlu l-prekawzjonijiet kollha illi huma meħtieġa. Il-komunikattiva tal-gvern trid tkun aħjar. Mhux qed saqsejtni fuq Ġulja Farrugia Portella, wieġbek b'mod ġenerali, inklusa li l-komunikattiva tal-gvern trid tkun aktar iffokata. Għaddejt dan il-messaġġ, ħdimna u se tkunu qed tosservaw illi l-komunikattiva tal-fatti min-naħa tal-gvern, fatti oġġettivi fejn huwa tajjeb u fejn huwa ħażin ukoll. Se tkun qiegħda tiżdied. Iva għandna d-dover bħala gvern li nikkomunikaw man-nies, li kontinwament inżommu n-nies informati, mhux biss fuq rati ta' infezzjoni, ma anka fuq l-andament ekonomiku b'mod ġenerali, fuq is-sitwazzjoni tat-turiżmu, fuq is-sitwazzjoni tal-pajjiż b'mod ġenerali. Ħadd tant pjaċir dawn l-aħħar ġranet sidien ta' ristoranti jirringrazzjawna tal-vouchers illi ħriġna illi żammew in-negozji tagħhom b'saħħithom. Dawn li nkunu in kuntatt man-nies kontinwament, li jkun hemm komunikattiva, dialogu b'saħħtu kif tafu jien miftuħ għad-domandi kollha. U niġi kontinwament nistiedel lil milet nieħu pjaċir li qegħdin hawnhekk tagħmlu li d-domandi kollha miftuħa l kull domanda kont għadni u nibqa'. Dak hija relazzjoni li irnexxilna nibnu f'dawn l-aħħar xhur mal-medja u beħsibni nibqa' naħdem fuqha. Se ngħaddu issa għat-tieni u l-aħħar round ta' mistoqsijiet. Infakarkom li magħna għandna 3 ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li qegħdin jagħmlu id-domandi tagħhom lill-Prim Ministru. Insejjaħ għal darb'oħra lil Glenn Falzon minn TVM biex jagħmel il-mistoqsija tiegħu. Prim Ministru, semmejt l-ekonomija. Ftit tal-jemilu l-Gvern ħabbar il-viżjoni ekonomika tiegħu. Tajjeb, din imma kif ħadd tkun qed tinkwadra fil-budget illi jmiss? L-Aġenzija Moody's qalet li l-ekonomija tal-pajjiż ħadd irpilja ta' Malta mis-sena d-dieħla, iżda dan kif ħajseħħ fl-isfond tal-pandemija li kif qed inti ħanibqgħu għaddejjin biss kemm jinstab il-vaċċin. U l-mistoqsija l-oħra hi li Moody's qalet ukoll li l-Gvern jeħtieġ jagħmel iktar fejn jidħol ir-rule of law. Il-pass li jmiss dan ir-rigward x'inhu? Grazzi Glenn. Aħbar oħra pożittiva illi sas-7 ta' Awwissu fil-ġimgħa li għalqet fis-7 ta' Awwissu kellna l-aqwa tnaqqis fir-rata tal-qatt tagħna b'118 mindu bdiet il-COVID. Dawn huma r-riżultati fattwali illi għandu pajjiżna u l-importanti li n-nies ikunu konxji tagħhom. Dan huma r-riżultati illi ġibna li x'kellna strateġija iffukata. Il-viżjoni ekonomika li ħabbarna fil-kabinet, li ħabbart fil-kabinet ta' nhar it-tlieta li għaddiet illi inżamm fil-premises tal-Kamra tal-Kummerċ kien messaġġ simboliku, iżda mhux simboliku żgur kien il-mod kif il-Kamra tal-Kummerċ u l-Gvern huma sinkronizzati fil-viżjoni tagħhom għall-iżvilupp ekonomiku ta' dan il-pajjiż. Kienet xi ħaġa li jista' jikkonferma l-Perit David Schwirb, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, li aħna ma tkellimniex fuq x'kien se jippreżentaw bħala l-viżjoni ekonomika tal-Kamra u jiena ma tkellimx miegħu u ma tkellimx miegħi. U prattikament sinkronizzajna il-messaġġ ta' fejn qed naraw il-pajjiż mhix il-qudiem. Dak għaliex mhux għax hemm xi sigriet warajja, għaliex żewġ persuni illi qed naraw it-tajjeb f'pajjiżna u rridu naraw illi pajjiżna jimxi għat-tarġa li minkejja din l-isfida illi ħattu qatt ma kellu din l-isfida kif kelli jien flimkien mal-bqija ta' sħabi tal-kabinet nilqgħu għaliha f'dawn l-aħħar xhur. Verament sfida bla preċedent illi tattakkak minn kull imkien. Tattakkak mill-aspett mediku, tattakkak mit-turiżmu, tattakkak mill-aspett ekonomiku, mill-progress edukattiv tat-tfal tiegħek, mill-progress soċjali, tattakkak minn kull angolu. Jiġifieri l-istrateġija l-qudiem, imma xorta aħna nħarsu għal għada li huwa wieħed aħjar. Il-5 pilastri tal-viżjoni ekonomika ta' dan il-Gvern. Iva aħna nħarsu lil hinn ukoll minn COVID, imma biex tħares lil hinn mill-COVID tippjana illum. U dak kien illi għamilna u x'nidejna nhar it-tlieta li għadda governanza tajba. Moody's għamlet dak il-kumment qalet ukoll hija soddisfatta bil-bidliet illi għamilna. Gburi bil-bidliet kbar li għamilna f'dawn l-aħħar 7 xhur fejn tidħol governanza tajba, aħna libna ta' taħt fuq il-qasam istituzzjonali f'pajjiżna. Mhux biss il-persuni, ejja nfakru, biss persuni li jokkupaw l-ogħla entitajiet f'pajjiżna illi huma direttament
konċernati fir-rule of law, kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali il-bieraħ li se jkun qiegħed jinbidel, il-Prim Imħallef li ġibna l-unanimità fil-Parlament dwaru. Dan huma tliet key positions fil-pajjiż li f'dawn l-aħħar 7 xhur se jkunu ġew okkupati diġà 2 minnhom minn persuni ġodda fil-każ tal-Avukat Ġenerali, issa tibda l-public call sabiex jintażel l-Avukat Ġenerali li jmiss. Għamilna ħafna. Tħanna fid-dialogu mal-Kummissjoni Venezja, irnexxilna nġibu opinjoni finali tal-Kummissjoni Venezja favorevoli għal pajjiżna fejn tatna timbru illi aħna mxejna b'mod tajjeb. Irnexxilna fil-Parlament żidna ma dak li qalet il-Kummissjoni Venezja, ġifieri meta aħna ppreżentajna texts fil-Parlament, mhux talli implementajna r-rapport tal-Kummissjoni Venezja, imma morna ftit iżjed minn hekk. Morna ftit iżjed President biż-żewġ terzi tal-Kamra, President tal-Repubblika, se jkun maħtur biż-żewġ terzi tal-Kamra, il-Prim Imħallef. Wasal nemmu wkoll bla preċedent f'unanimità mal-Oppożizzjoni. Għaliex nemnu f'governanza tajba. Jfisser li l-proċess waqaf, proċess tal-governanza wieħed fluidu u rridu nibqgħu naħdmu fuqu. It-tieni pilastru tkabbir ekonomiku għal kwalità ta' ħajja aħjar. Iva għal tkabbir ekonomiku. Jekk ma jkollniex tkabbir ekonomiku, nkunu tlifna it-target kollu ta' pajjiżna. Imma dat tkabbir ekonomiku irrid ikun wieħed li huwa sostenibbli, li wassal għal xogħol ta' kwalità, għal kwalità ta' ħajja aħjar fuq kollox, għal iktar ħin ta' kwalità mal-familji. Xi ħaġa li tant nemmen fiha sempliċi. Il-ħin ta' kwalità li kull wieħed u waħda minna għandu dritt li jkollu mal-familja tiegħu. Xi ħaġa tant importanti li jekk ma jkollokx żvilupp ekonomiku sostenibbli, ma tistax tasal għalija, tant hija xi ħaġa sempliċi, imma jekk in-nies ma jkollhomx l-għajxien tagħhom li huwa garantit, l-impjiegi tagħhom li huwa garantiti, l-inkam, l-introjtu tagħhom li huwa garantit, ma tistax inti tgawdi ħin ta' kwalità mal-familja. Fuq kollox soċjetà aktar ħanina. Soċjetà aktar ħanina. Jien nista' ninsa lil min waqa' lura, mela m'għandniex persuni li waqgħu lura, kellna min waqa' lura, kellna min għadu qed jaqa' lura llum. U lejn dawk in-nies irridu nħarsu. Ma nistħix ngħid li jien iva Prim Ministru li għandi eruq soċjalisti. Gburi biha, ma nistħix minna anzi gburi ħafna minna li l-fqir ma ninsieħx. Ma ninsieħx liż-żgħir u lill-batut. Ma ninsieħx. Tista' tikkritikawni għaliex jien avukat, ilkom ħafna snin tikkritikawni u kelli l-professjoni tiegħi. Imma minkejja li tlajt skaluna l fuq, qatt ma nsejt liż-żgħir u għadni sal-lum ma ninsieħx liż-żgħir. U żajja tal-qalbi ħafna. U jekk wara t-terminu ta' Prim Ministru tiegħi hemm xi ħaġa li nibqa' niġi nfakkar għaliha, mhix għall-glorja ma nħobbhomx iċ-ċerimonji li ħsibt fiż-żgħir. U ktgħid li hemm xi ħaġa bħalissa li qiegħda tweġġani minħabba l-pandemija, challenges kollha tħallna l-jom kellna ħafna min jannar l-għadda inħarsu lejx challenges kellna. Biss il-kriżi politika li solvejna 50 jiem. Ma kienx xi ħaġa żgħira, x'ma kellniex f'da 7 xhur, x'ma kellniex. Imma nixtieq li l-iktar ħaġa li nixtieq hija li iva nerġgħu naqbdu it-triq tan-normalità. Ħalli iva il-policies ta' dan il-gvern tal-ġustizzja soċjali, tal-mobilità soċjali nistgħu fil-prattika nittrasformawhom f'azzjoni. Issa il-pandemija żommok lura, tipprova tagħmel 3 passi l quddiem u xi ħaġa li tixbdek lura. Iva dik hija realtà. Kemm nixtieq u naslu li jkollna budget f'Ottubru li ġej li jkun wieħed ta' ruħ soċjalista. Hemm l-enfasi f'dan il-mument. Imma irridu nifhmu wkoll li ma jistax ikollok taħseb fil-fqir, taħseb fiż-żgħir, taħseb fil-batut. Imma tipprova tkisser il-klassi tal-business. Għaliex ma taħdimx hekk. U għalhekk li min jipprova jgħid ismaħna il-gvern fl-events tal-massa ħallejna l-industrija tat-turiżmu l-lukandiera jiġbdulna t-tapit minn taħt saqajna. Mu minnu xejn. L-industrija tat-turiżmu tagħti il-pożizzjoni tagħha, iddeċidejna aħna bħala gvern ma tittifhem ukoll li biex inti tista' tagħmel il-ġid liż-żgħir u lill-batut u lill-fqir, bil-forsi rid ikollok minn fejn tqassam. U jekk int m'għandekx ekonomija li hija b'saħħitha, businesses li huma b'saħħithom, businesses li jipprovdu impjiegi ta' kwalità lin-nies, ikkella ma tistax taħdem mela strateġija li tkun wiesa u li l-affarijiet isiru b'mod holistiku. It-tielet pilastru. L-edukazzjoni għall-ekonomija b'saħħitha fit-tul, kruċjali.
l-edukazzjoni għat-tfal tagħna, l-iżvilupp soċjali u edukattiv ta' tfal tagħna, jekk wieħed iħares bla ma nkun kritiku u jew nipponta lejn gvern jew ieħor, inqasna. Kien hemm fejn stajna konna aħjar fl-iżvilupp edukattiv, fil-policies edukattivi ta' pajjiżna fejn nara l-qudiem. Aktar edukazzjoni, aktar enfasi, edukazzjoni aħjar li tfal tagħna, matematika, xjenzi, ekonomija diġitali, nippreparaw l-istudenti għal life sciences, robotics, coding, infrastruttura tal-IT, software development, intelligenza artificiali, cloud computing, quantum, cyber security u r-raba revoluzzjoni industrijali. Hemm iridu morru, hemm dik hija l-viżjoni tagħna. Kellna perjodu ta' xhur ta' qabel din il-viżjoni, xtaqt. Iċ-ċirkostanzi kienu li ridna niffukaw fuq żewġ prioritajiet, il-governanza tajba s-saltna ta' dritt u l-pandemija. Din issa se tieħu priorità, il-kontroll tal-pandemija u l-viżjoni ekonomika għat-titjib ta' pajjiżna. Ir-raba punt, daqstant ieħor importanti, titjib fl-infrastruttura ta' pajjiżna. Kulħadd qiegħed jara x-xogħlijiet li għamilna, l-investiment massiv li għamilna fl-infrastruttura ta' pajjiżna, dik hija l-istrateġija li beħsibna nkomplu fiha sabiex inkomplu ntejbu lil pajjiżna l-qudiem, niġbdu aktar turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna fuq kollox biex il-poplu Malti u Awċi jgħix aħjar. U l-aħħar pilastru l-ħames pilastru ta' din il-viżjoni ekonomika carbon neutral sas-sena 2050. Tgħidu li ma 2050 fadal ħafna. Targets kull 10 snin. Iva, l-ambjent kruċjali priorità għal dan il-gvern. L-ambjent huwa fuq quddiem nett. Hekk nemmen u hekk ser isir. L-aktar fil-fema tiegħi l-aktar ingredient kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku li rridu nilħqu ukoll jaqqat mal-kwalità ta' ħajja aħjar li qegħdin nimmiraw għaliha. Nistieden il-Tin Kutajjar minn Net Television. Prim Ministru, semmejna kif spiċċajna pajjiżna spiċċa fil-lista l-ħamra ta' diversi pajjiżi Ewropew. Tammetti li meta ftaħna kollox f'daqqa dan kien l-ikbar żball tiegħek tul il-pandemija, ma taħsibx li kont insensittiv meta tajt x'tifhem li t-tieni mewġa kienet xi invenzjoni jew fantażija. Dek temmen illi ma teżistix it-tieni mewġa. Semmejna wkoll il-Ministru Giulia Farrugia. Inti kuntent bl-istrateġija tal-Ministru Farrugia u kieku jkollok it-tieqa marka minn 1 sa 10 fejn titfaħħar? Grazzi King, għandek żball fattwali ieħor li aħna ftaħna kollox f'daqqa. Tafu, intom ilkom tistaqsu domandi, tajjeb, u tafu li aħna pajjiżna ftaħnieh b'mod gradwali l-attivitajiet infetħu b'mod gradwali, anka fuq hekk maħniex qed naqblu, jiena nistiednek tħares lejn l-avviżi legali wieħed wara wieħed dwar il-b'mod illi aħna ftaħna l-industriji f'pajjiżna. Fuq medda konna din inħallu ta' madwar 21 ġurnata, konna din l-ewwel neħħejna l-ewwel set ta' miżuri restrittivi, u mbagħad ħallejna madwar 21 ġurnata jgħaddu it-tieni set ta' miżuri restrittivi li neħħejna, it-tielet set, ma dat inkun fatwali. Liberu li tikkontrastani jekk mhux qed ngħid il-verità. Ippermettili. L-aħħar set mbagħad tneħħa dak li kien fadal li jitneħħa. Jiġifieri l-ewwel bdejna bl-ewwel set ta' tneħħija ta' restrizzjonijiet u dejjem imxejna skont dak li bdiet tgħid is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika illi għamlet l-assessment tagħha l-ewwel ftaħna dak li kien l-aktar safe illi tiftaħ. It-tieni ftaħna fit-tieni set ta' tneħħijiet ta' miżuri dak li kien it-tieni l-iktar safe illi tiftaħ. U mxejna b'dan mod gradwat. Fl-aħħar ftaħna l-ajruport. U l-ajruport fl-ewwel ta' Lulju ma ftaħniex għal kull imkien, ftaħni għal 19 il-destinazzjoni. Illi prattikament ma ftaħniex l-ajruport fl-ewwel ta' Lulju għax innu it-turizmu li jiġi minn dak it-19 destinazzjoni li wkoll intażlu skont kemm kienu l-aktar safe dakinhar kien dak li kien. Fil-15 ta' Lulju wessajna aktar id-destinazzjonijiet illi kienu se jtiru lejn pajjiżna. Bqajna sal-lum id-destinazzjonijiet għandek pataflum ta' destinazzjonijiet u pajjiżi li biex tidħol f'Malta tittamel il-kwarantina. Nittama illi dan huwa ċar, jiġifieri jisu aħna miftuħin għal kulħadd. Muwa minnu xejn, jekk għandix nagħti marka, jiena nagħti top marks lill-membri kollha tal-kabinett tiegħi. Napprezza l-onestà li bija jaħdmu miegħi, il-lejaltà tagħhom, il-fatt ta' kemm jaħdmu, nirringrazzjahom kull wieħed u waħda minnhom. Kull wieħed u waħda minnhom talli f'dawn l-aħħar 7 xhur inaqdu kompletament miegħi, kellna l-iktar 7 xhur meta tinħarsu lejhom min jaf sakemm iddum il-pandemija.
Tista' ddum sal-aħħar ta' Diċembru meta jkollna vaċċin jew ma jkollniex vaċċin u ngħidu rridu nibqgħu ngħixu biha imma naġġustaw l-istil ta' ħajja tagħna. Forsi jkollna vaċċin aktar il qudiem jew ikollna vaċċin li wieħed jiddibatti hux effettiv jew le. Ikun x'ikun. Imma meta nħarsu lura, meta kollha kemm intom se tħarsu lura ħa tgħidu. Dan huwa l-iktar perjodu diffiċli fi żgur li pajjiżna qatt għadda minnu. Ti żgur se naqblu fuqha li dawn l-aħħar xhur dal-aħħar minn Marzu sal-lum partikolarment dal-aħħar 5 xhur kienu l-iktar żmien diffiċli għaliex kellek xi ħaġa li ġiet minn imkien u ħasdet lid-dinja. U mbagħad id-dinja rnexxielha b'xi mod tikkontrolla ċertu pajjiżi bħal Malta rnexxielha trażża pajjiżi oħrajn. Baqa' għaddejja raging il-pandemija, u mbagħad kellek dir-realtà illi inti fil-mument li l-pajjiżi reġgħu bdew jitħaltu flimkien kienx mistennija u mela ma kienx mistennija li fil-mument li aħna gżiritna mhux se nħallu enkapsulata se jiżdiedu r-rati ta' infezzjoni bil-fors. M'hemmx alternattiva oħra. Mela, għamiltu li darba, 2-3, kull darba it-tieni mewġa. Għandna żieda fir-rata ta' infezzjonijiet. Iżda, m'għandniex, u dan huwa punt li nixtieq nerġa' nsemmih, m'għandniex żieda fir-rata ta' persuni illi huma kritikament morda, jalla tibqa' hekk, tista' tinbidel għada dik, tista' tinbidel illum. Tant is-sitwazzjoni medika hija xi ħaġa minn hawn id-dinja li tista' tinbidel għada. Irnexxielna inżommu wkoll ir-rata ta' mwiet tagħna konsistentement baxxa l-aħħar mewt mod fatwali li kellna f'pajjiżna ta' persuna li kienet ukoll infettata bil-COVID kienet fid-29 ta' Mejju li għadda, kważi 3 xhur ilu, dik ukoll tista' tinbidel u għalhekk nappella għal prudenza. Għal prudenza li inkunu kawti, inkunu responsabbli f'dak illi nagħmlu, li ma ngħidux ix-xejn xejn, li ma ngħidux ix-xejn xejn, nipproteġu l-vulnerabbli tagħna, importanti li nipproteġu il-vulnerabbli. Il-istatistika turi, il-nies li huma vulnerabbli huma l-aktar fiċ-ċans li jkollhom konsegwenzi negattivi. Mela, strateġija tibqa' li nipproteġu l-vulnerabbli imma fl-istess waqt inħalluhom jgħixu. Fl-istess waqt inħalluhom jgħixu. U ma nsakruhomx ġo ħabs li minnu ikun hemm is-sens ta' dwejja. Din hija xi ħaġa semmiha d-Deputat Prim Ministru verament laqtitni li kollettivament irridu nagħmlu sforz. Kollettivament, kulħadd irid jagħmel il-biċċa tiegħu, is-sagrifiċċju tiegħu, jien jista' jkun jew kienet iżgħar minni, m'għandek bżonn tagħmel sagrifiċċju ta' xejn taqdek u ma taqdekx COVID, ma tagħmellekx differenza. Imma l-imġiba tiegħek tista' taffettwa dik tan-nanniet jew tal-ġenituri tiegħek, tiegħi ta' ħaddieħor. U b'dak il-mod li rridu nirraġunaw. Jien ħaddieħor l-aħna mhux il-jien. Jekk se naħdmu b'din l-istrateġija mingħajr ma nagħmlu miżuri overboard, m'hemm bżonn ta' miżuri li huma overboard f'dan il-mument. Jirnexxielna nerġgħu nirreġistraw is-suċċess illi kellna u nistgħu nimxu l qudiem. Imma nappella għall-għajnuna ta' kulħadd. Ejja nagħmlu sforz kollettiv u niġbdu ħabel wieħed. Naddu għall-aħħar mistoqsija minn Albert Gallia, Malta Independent. Prim Ministru, mistoqsija propja fuq ir-rule of law f'pajjiżna, ġifieri dak li l-bot mill-imxija. Tul dil-ġimgħa rajna l-xhieda tal-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fl-inkjesta pubblika fil-qorti. U fost affarijiet oħra qal li fil-gvern ta' Joseph Muscat kien hemm hekk imsejjaħ kabinett tal-Klina li kienet tifforma parti minn anke avukati, eċetera. Inti bħala dak iż-żmien l-ewwel xogħol konsulent tal-kabinett kont parti minna din il-kabinett tal-Klina u jekk tinkwetakx meta għandek ministru li jgħid li kien hemm kważi qasma hekk fil-kabinett. Scicluna qal ukoll li trasparenza mill-entità Projects Malta li tiħħandilja ħafna proġetti maġġuri f'Malta ma kienx wis forthcoming. Tinkwetak dil-fatt li kien hemm nuqqas ta' trasparenza jew trasparenza bitqanżieħ minn entità daqstant importanti u l-aħħar mistoqsija l-bieraħ rajna ir-riżenja tal-Avukat Ġenerali Peter Grech. X'inhuma ir-raġunijiet għaliex ir-riżenja? Grazzi. Grazzi Albert, ħanwiġbeb b'mod kronoloġiku. Il-Ministru Scicluna xied dak li xied, dak li qal huwa pubbliku l-inkjesta minnha nnifisha hija pubblika fil-kabinett ta' Joseph Muscat. Jiena nfakkar li ma kontx membru tal-Eżekuttiv, la kont Ministru u lanqas Segretarju Parlamentari, iżda biss kont konsulent f'dak il-kabinett li bħala membru u kont ukoll membru parlamentari u kont mistieden biex nattendi l-kabinett. Jiena dejjem għamilt xogħli illi kien jikkonsisti prinċipalment filli nagħmel sorveljanza mill-aspett legali tax-xogħol li kien jitla' quddiem il-kabinett għamiltu b'mod onest
mod trasparenti skont l-aħjar abbiltajiet tiegħi, dejjem hekk għamilt minn Ġunju tal-2017 u hekk bqajt nagħmel sa nofs Jannar illi għadda. Il-prinċipju tal-onestà u tat-trasparenza li dejjem ħdimt bih mill-2017 sa Jannar tal-2020 ta' din is-sena jibqa' invarjat. Dak huwa l-prinċipju sagrosant illi nemmen fih. U dik hija waħda għalhekk l-ewwel pilastru ewlieni tal-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Governanza tajba, rule of law. Jien inwieġeb għal x'ġara minn Jannar, minn 13 ta' Jannar, sal-lum. Sal-lum tistgħu tkunu intom xhieda tiegħi tal-mod kif jimxi il-kabinet, tal-mod kif jaħdem il-kabinet, tas-sens ta' dixxiplina illi hemm mhux qed ngħid l-iżbalji ma minniex, imma l-importanti li inti dejjem taħdem għall-aqwa tal-pajjiż, taħdem bod ġenwin, il-ġenwinità fl-aħħar mill-aħħar, is-sinċerità li inti irid ikollok man-nies u l-bidliet li għamilna. Il-bidliet huma xhieda tal-mod serju kif jimxi dan il-gvern, kif timxi l-amministrazzjoni immexxija minni. Il-deċiżjonijiet jittieħdu fuq livell ta' kabinet b'mod kollettiv, jista' jikkonfermawh il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari kollha. Id-deċiżjonijiet kollha jittieħdu f'livell ta' kabinet. Waħda mill-kritika interna ħaniżvela ftit illi ntella wisq affarijiet fil-kabinet tad-diskussjoni. Dak l-istil tiegħi. Nippreferi jkun hemm deċiżjoni kollettiva, diskussjoni u mbagħad wieħed jasal għal dak illi għandu jasal għalih. Dak huwa l-istil tiegħi mhux qed inkun kritiku għal ħadd ieħor ma il-mod kif jiena nemmen illi għandu jimxi l-pajjiż il qudiem. U l-bidliet li għamilna, il-bidliet ma kienux faċli. Nerġa' mmur lura l-bidliet għamilna. Semmejt tricky positions aktar qabel. Id-deċiżjonijiet f'livell politiku illi kelli nieħu. Ma kienux nista' nassigurakom li ma kienux deċiżjonijiet faċli biex toħodhom. Imma ħadthom għax nemmen f'dan il-prinċipju. Saqsejtni dwar Project Malta, ħawiex b'hekk mod ġenerali. Jiena ħadd id-deċiżjonijiet kollha li kienu mistennija minni li jittieħdu. Ma kienux faċli. U l-pressjonijiet ma kienux żgħar. Imma jiena għalhekk ġiena tajt il-fiduċja mit-tesserati, mill-membri tesserati tal-Partit Laburista biex inkun nista' immexxi lil dan il-pajjiż il qudiem u se nibqa' miexi minkejja li naħseb huwa ċar li jkolli daqqit minn kullum kien. Imma l-istrateġija tiegħi hija waħda ċara, għandi d-dover u għandi responsabbiltà lejn il-poplu tagħna u beħsibni nibqa' miexi din id-direzzjoni sabiex jien iva rrid nara li l-pajjiżna li kif għamilna mal-Kummissjoni Venezja fuq kull aspett l-iżvilupp ekonomiku, soċjali, edukattiv ta' pajjiżna inkunu fuq quddiem nett, inkluż fil-governanza tajba. Dwar l-Avukat Ġenerali. Deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali ttieħdet il-bieraħ, se nitlob illi jkun hemm kopja tal-ittra tar-riżenja tiegħu illi tiġi ppubblikata sabiex intom bħala midja tkunu tistgħu tagħmlu l-iskrutinju tagħha l-poplu jkollu ir-raġunijiet ukoll li l-Avukat Ġenerali Peter Grech ta' għal-deċiżjoni illi hija tiegħu illi ħa il-bieraħ, dan huwa l-mod kif nimxu. Qed tgħidlet nagħmel xi ħaġa speċjali, dan huwa l-mod sempliċi ta' kif wieħed imexxi gvern mod trasparenti, mod onest ma' nies fi dialogu. Nixtieq li ikolli din l-opportunità li nżid id-dialogu ma' nies, li nitkellem iżjed ma' nies, nitkellem dak illi nħoss nistgħu naqblu, nistgħu ma naqblux. Daw l-aħħar ġranet kien hemm punti, l-aħħar xhur qbilna fuq uħud ma qbilniex fl-aħħar mill-aħħar. Jien għandi għal qalbi ħafna lil Malta, lil Għawdex, lin-nies fuq kollox, lin-nies minn kull firxa tas-soċjetà tagħna, partikolarment il-firxa ta' isfel. Firxa ta' isfel iva hija dik privileġġjata f'qalbi f'moħħi li żgħir inħobbu. Żgħir inħobbu għaliex trabbejt fl-aħħar mill-aħħar man-nies żgħar, tallimt man-nies iż-żgħar, tlajt il fuq enuni n-nies dejjem u għalhekk ma nista' qatt ninsa lil dawk in-nies li llum iva warri ejja nirrikonoxxu li hemm min irridu naħdmu iżjed dwaru, irridu ngħinu iżjed, housing fost oħrajn, hemm diversi issues oħra. U għalhekk entużjasti li għall-budget illi ġej nżommu dik il-prijorità, kuntent li mdawwar b'nies li jħobbu l-żgħir li għandhom ruħ soċjali bħali li jemmnu fil-mobilità soċjali, ejja nħarsu l-qudiem f'dan il-mument partikolari għal pajjiżna, imma nħarsu l-qudiem sabiex għada ikun dejjem aħjar millum. Grazzi. Fil-waqt li nirringrazzja il-ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħhom, Prim Ministru, nistiednek issa biex tagħmel il-kummenti konklusivi tiegħek. Naħseb li għad biżejjed illum għad ħafna, però nerġa' nagħlaq fuq din it-tema tal-importanza
illi nibqgħu viċin in-nies li anka bħala gvern l-importanza tal-umiltà li nibqgħu viċin in-nies li nisimgħu minn li ma nkunu supervi. Xi ħaġa li verament f'dal aħħar ġimgħat tallimta li tkun viċin in-nies li tisma' x'qed jgħidu n-nies biex tkun superv jista' jkun li jien għandi nemmen li strateġija f'dal mument għandha tkun mod, imma ma tistax tinjora lin-nies u titqiva taġġusta id-deċiżjonijiet tiegħek ukoll biex tirrifletti dak li s-soċjetà tagħna tixtieq. Għandna poplu tant sabiħ fil-valuri tiegħu, fil-prinċipji tiegħu, mela għandna verament għax mhux taf xejn nħobbu l-poplu Malti għax għandna poplu sabiħ fil-kwalitajiet tiegħu, fil-valuri, prinċipji, fl-onestà, poplu biżel, poplu li minn żrar aħna rnexxielna nagħmlu suċċess ekonomiku. Il-Kummissjoni Ewropea tbassar li nkunu l-aqwa s-sena li dieħla. Imma biex naslu li dak id-tbassir nagħmluh realtà, irridu nibqgħu iffukati. Sissa dak għadu tbassir. Id-tbassir għadu mhuwiex fatt biex naslu li tbassir isir realtà rridu naħdmu, niġbdu ħabel wieħed u dan nerġa' nagħmel l-appell għall-għaqda nazzjonali għaqda. Fejn hemm il-ġid ta' pajjiżna m'għandniex għax nintilfu. Fi kwistjonijiet politiċi inwarbuhom target f'dal mument huwa li pajjiżna jimxi l-qudiem u mbagħad meta tasal l-elezzjoni ġenerali jkollna biżżejjed żmien biex nagħmlu l-battuti politiċi li għandu jien żgur se mmur qudiem buċċi minn qudiem net qudiem il-poplu u meta tasal dik id-data ngħid li jien bl-aktar mod onest bidejja fuq il-kuxjenza tiegħi għamilt dak kollu li stajt biex l-interessi tal-Maltin u tal-Awċin inġibhom l-qudiem. Grazzi. Grazzi lilek, Prim Ministru, grazzi għal darbohra lill-ġurnalisti li naqdu magħna għal din l-intervista. Nirringrazzjaw kollilkom kollha li segwejtu din ix-xandira diretta u nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom. One għadu kemm wassal xandira politika.